Inselmilkom. Illum l-4-5 ta' Jannar nilqakom għal din il-Quddiesa u t-talba tar-Rużarju immexxija minn Patri Anton Farrugia, Franġiskan li ġie ordinat saċerdot 23 sena ilu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Il-grazzja u s-slim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu ikunu magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lil Alla. Int li sirt bniedem bħalna minn Marja Verġini, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li rid li rajja isibuk imqiegħed u mfissqi f'maxtura, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li rid turi ruħek lill-ġnus kollha permezz tal-maġi, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, li tagħti d-dawl il-ġnus kollha, rott lil popli tiegħek lena taslim għal dejjem u xerret fi qlubna dak id-dawl sabiħ li bih imlejt lil missirijietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżies, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin hu jammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmlu fih u fina għax tagħna semm mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda lil Missier bat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-Iben tal-Alla, Alla jammar fih u f'Alla. U aħna arafna l-imħabba li Alla għandu għalina u emmennija. Alla hu mħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. U l-imħabba ssir sħiħa fina meta aħna nqawwu qalbna għal jum il-ħaq, għax saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Fl-imħabba m'hemmx biża', l-imħabba sħiħa tkeċċi l-biża' l-barra, għax il-biża' għandu x'jaqsam mal-kastik. Min jibża għadu ma sabx il-milja tal-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil Alla. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Flimkien, lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Flimkien, lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Is-slaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali, is-slaten ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu, iqimuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Flimkien,
lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Għax hu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u l-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Flimkien, lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Glorja lilek, o Kristu, imxandar fost il-pagani. Glorja lilek, o Kristu, emnut fid-dinja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Il-glorja lilek mulej. Wara li l-5,000 raġel kielu xebgħu, Ġesu minnu fih ġal id-dixxipli tiegħu jitilqu fuq id-dajsa u jmorru x-xatt li ieħor qablu lejn Betsajda sakemm hu jibgħat in-nies. Wara li sellimilhom u ħallihom tela fuq l-għoljiet biex jitlob. X'kien sar fil-għaxija, id-dajsa kienet għadha f'nofs il-baħar u hu waħdu l-art. Kif rom jitħabtu jaqtfu għax kellhom ir-riħ għal wiċċhom, għal xi rabasara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u rid jgħaddihom. U marawh miexi fuq il-baħar u stħajluh xi fantażma u qabdu jgħajtu għax il-koll tbeżżgħu kif rawh. Iżdu minnu fih kellimhom, għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Imbagħad tela' ħdejhom fid-dajsa u r-riħ waqaf. U komplew tnixfu fihom infushom bil-għaġeb għax il-miraklu tal-ħobs ma kinux femuh imma moħħhom kien magħluq. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Din il-paġna tal-Vanġelu li għadna kemm smajna timlina b'ħafna kuraġġ għaliex maħniex għaddejjin minn żmien sabiħ u allura faċli li aħna wkoll bħal l-apostli nintlew bil-biża'. Imma Ġesu jagħmlilna ħafna kuraġġ għaliex ifakkarna li hu qiegħed magħna anke meta aħna naħsbu li qegħdin weħedna li ser nintilfu. Dak hu eżattament li ġralhom l-apostli minkejja li kienu għadhom kemm raw lil Ġesu jagħmel miraklu daqshekk kbir, it-tkattir tal-ħobs. Kif sabu ruhom fid-dlam tal-lejl fil-baħar imqalleb beżgħu. U dan hu li jiġri lilna, lil kull wieħed waħda minna, mod partikolari f'dan iż-żmien fejn donnu sirna nibżgħu anke minn xulxejn. U Ġesu ifakkarna li qiegħed magħna. Għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Dan il-kliem li dakinhar Ġesu qalu lill-apostli qiegħed jgħidu lil kull wieħed waħda minna illum ukoll. Interessanti li Ġesu jgħidilna San Mark li qiegħed jikteb qabel din il-ġrajja kien waħdu fuq l-għoljiet jitlob. Minkejja li hu kien libel Talla kien iħoss il-bżonn li jitlob, li jingħaqad waħdu fit-talb ma' Alla l-Missier. U dana ifakkarna kemm għandna bżonn nitolbu fil-ħajja tagħna. Forsi din il-pandemija urietna kemm aħna limitati. Meta aħna
konna qed naħsbu li bil-flus nistgħu nagħmlu kollox, meta aħna konna qed naħsbu li nistgħu ngħaddu mingħajr Alla, qed nindunaw kemm aħna bżonn tiegħu, kemm aħna limitati, kemm mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. U allura ejjew anke aħna fil-ħajja tagħna inħossu il-bżonn li nitolbu, li niftakru li ma nistgħux nagħmlu kollox weħedna, li ma nistgħux ngħixu mingħajr Alla. U għalhekk il-bżonn li aħna nduru lejh u nitolbuh jaqaf magħna anke f'dan iż-żmien diffiċli. Ħuti eżiż, il-Mulej Ġesu der fostna biex iqawwilna qalbna ħalli nemmnu fih. Nitolbu li jibqa' dejjem magħna ħalli ngħixu fl-imħabba tiegħu aħna u ngħidu uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Biex isseħħ da fost l-insara li jistqarru li Ġesu u l-Mulej u biex jagħtu xhieda tal-imħabba tiegħek għal kull bniedem nitolbu. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Biex il-bnedmin kollha jagħmlu l-qalb fi Kristu li jeħles lill-bniedem il-biża' u s-sospett fl-oħrajn nitolbu. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Biex ir-reliġjużi jiskopru id-dimensjoni kontemplattiva tal-vokazzjoni tagħhom u jidhru li huma bnedmin ta' talb nitolbu. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Biex aħna nikbru fil-fidi fi Kristu li tinbena mhux fuq il-biża' imma fuq il-fiduċja u l-imħabba tiegħek u taħutna nitolbu. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Glorja lilek Mulej Missier Quddies, għax permezz ta' ibnek ixxandart lill-ġnus. Glorja lilek għax għarraft sa trufijiet tal-art is-salvazzjoni tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla, minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misteri quddiesa bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll.
nerfaw lubna il-fuq, nerfawhom lejn il-mulej, irroddu ħaj lil-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax int illum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Quddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mas-saċerdoti, id-djakni u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp ir-raġel ġust, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa flimkien ma' Ġesu li jitlob magħna u għalina lill-missier nitolbu bl-istess talba li għallimna ngħidu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
minn din il-pandemija. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet u mart. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek inħallilkom il-paċi, natikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija l-paċi u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi id-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi id-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi id-nobiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Mulej, int mexxi l-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tieqa tiegħek ieqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum immexxija minn Patri Anton Farrugia. It-talba ta' Rużarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbu.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li l-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Dan nagħmluh bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u qaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intihomna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn il-wiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dan fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenner irwaħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenner irwaħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekdan fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omla, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenner weħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fir-raba misteru meta sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dan fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fil-ħames misteru, meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Quddiesa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk dan fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu, għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nikbku u nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk dan fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Eternalla, ħen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spiritu qaddis Alla, ħen għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza Verġini tal-Verġini, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Ommu Verġni, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, Verġni kollok għal, itlob għalina, Verġni li tisħoq kull qima, itlob għalina, Verġni li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, Verġni kollok seta, itlob għalina, Verġni kollok ħnina, itlob għalina, Verġni dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana ta' Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. ħen għalina, Itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Omm Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb Quddiesa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Omm, imbierek San Ġusepp Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.